min taħsbu li huma dawk l-10 xebbiet? Min taħsbu li huma x-xebbiet għaqlejn jew x-xebbiet boloħ? Għalfejn il-Vanġelu juża din il-kelma xebba u jpoġġi dan kollu din il-parabola fil-kuntest ta' festa ta' tieġ. Ix-xebba minna nfisha mhix kompluta, tonqosha xi ħaġa. Ix-xebba il-ħin kollu taħseb u tfittex lill-arus tagħha, lill-maħbub tagħha. Għandna ktieb sħiħ fl-Antik Testament, il-ktieb tal-Għanja tal-Għanijiet, li jiddeskrivi din ix-xebba li hu jqabbel mal-poplu ta' Iżrael u allura nistgħu nqabbluha magħna qalba maqsuma, imma fl-istess ħin mimlija bit-tama tfittex kontinwament li timla l-qalb tagħha bil-laqgħa tagħha mal-arus. U aħna mhux bħal din ix-xebba, aħna mhux dejjem jonqosna. Min minna jista' jgħid li qalbu mistrieħ. Min minna jista' jgħid li ma jonqsu xejn fil-ħajja. Meta naslu għal dak l-istat naħseb illi jew nkunu qrobna biex nitilqu minn hawn, jew inkella forsi moħħna ma jkunx għadu f'postu għal kollox. Għax il-qalb tagħna dejjem trid, il-qalb tagħna dejjem tfittex. Il-qalb tagħna dejjem tixtieq. Il-qalb tagħna qatt mikwieta. Imma għalfejn dan l-inkwiet fil-qalb? Għalfejn din ir-riċerka kontinwa fil-qalb? Lil min qegħdin infittxu? X'irridu? Irridu lill-arus, irridu l-maħbub tagħna. Irridu lil Ġesu. Ix-xewqat tagħna jinħbew taħt diversi modi. Daqqa nixtieq li jkolli dar aħjar milli għandi, oħra nixtieq li t-tfal tiegħi jimxu l quddiem fl-iskola, oħra nixtieq li jissolvew il-problemi li għandi tas-saħħa, oħra nixtieq karozza aħjar u iktar f'saħħitha minn dik li għandi. Ix-xewqat tagħna huma bla tmiem, imma taħthom kollha hemm xewqa iktar profonda. Hemm verità li jien waħdi jiena xebba, jien m'iniex komplut, għandi bżonn tal-laqgħa sħiħa mal-arus. Interessanti għaliex Ġesu isemmi li huma 10 xebbiet, 10 numru sħiħ, numru 10 kemm għandna subgħin fl-idejn. In-numru li ikopri il-popolazzjoni tad-dinja kollha, 10 kulħadd. U jaqsamhom 5 u 5. In-numru 5 hu s-sinjal, is-simbolu tal-poplu ta' Iżrael, il-poplu tal-5 kotba, it-Toraħ. Il-Ġenesi, Esodu, Levitiku, Deuteronomju u Numri. Dawn il-5 kotba li jikkaratterizzaw lil dan il-poplu. U 5 aqlejn u 5 boloħ. Min huma l-aqlejn, min huma l-boloħ? Huma aħna l-aqlejn u l-boloħ flimkien. Il-kol kemm aħna nistennew lill-arus, din ix-xebba għaċċana, ħerqana, biex ikollha l-paċi tal-qalb, biex ikollha l-kwiet f'ħajjitha. U tfittex b'kull mod, u tfittex kull imkien. U nimmaġinaw li jekk ikollni iktar flus se jkollni iktar kwiet u paċi tal-qalb. Nimmaġinaw li jekk kull wieħed u kull waħda minn għandu l-ħolma tiegħu li tagħmlu kuntent, li tagħmilna kuntenti. U jiġi dan l-arus Ġesu. U nistennew jiġi l-arus bħal dawk l-10 xebbiet. Imma jiġrilna li aħna nistennew li l-qalb tagħna ssib il-kwiet, jiġrilna li aħna wkoll norqdu. Aħna wkoll nistordu. Forsi l-istennija tagħna tant tieħu żmien, tant tittul u x'hekk li din l-istennija mimlija tagħma ħafna drabi spiss tispiċċa nuqqas ta' sfiduċja u mhux ġej. Mhux se jkolli paċi tal-qalb. U norqdu, nidħlu fl-istordiment. Kif ġralhom id-dixxiepli fuq il-muntanja Tabor raqdu. Kif ġralhom id-dixxiepli fil-ġnien taż-Żebbuġ raqdu. Raqdu taħt il-pressjoni, taħt l-istress tad-dwejja u l-inkwiet, taħt l-istress tal-biża' raqdu. X'qiegħed nistenna jien? Jekk għaddej mill-biża', jekk għaddej mill-inkwiet, jekk għaddej mill-mart, x'qiegħed nistenna jien?
Imma d-differenza bejn l-għaqlin u l-boloħ ma jagħmilx il-fatt jekk norqdux jew le, għax il-Vanġelu jgħidilna li t-tnejn raqdu kemm l-għaqlin kif ukoll il-boloħ. X'jagħmel differenti l-għaqlin mill-boloħ? Kejf jien nista' nkun għaqli u mhux iblaħ? Jew kejf l-għaqli fija jirbaħ lill-iblaħ li qiegħed ukoll fija? Id-differenza tinsab f'min għandu l-iktar żejt fil-kwies. X'inhi l-fjamma tal-lampa tixel? Jekk mhux id-dawl tal-fidi. Jekk tiftakru meta niċċelebraw Magħmudija, is-saċerdot jagħti xema lill-missier bħala sinjal tal-fidi illi jixtieq jgħaddi lill-ibnu jew lill-bintu. Il-fjamma hija l-fidi. Ġesu darba fil-Vanġelu qal nar ġejt inxerret fuq l-art, il-fidi ġejt inxerret fuq l-art, u kemm nixtieq li diġà qabad dan in-nar. Imma jiġrielna li norqdu fil-fidi. X'jiġifieri torqod fil-fidi? Jiġu mumenti żminijiet ta' tama tgħid iva l-mulej qiegħed miegħi, il-mulej qiegħed jgħinni. Iva inħoss is-sosten tal-preżenza tiegħu f'ħajti, jienu naffaċċja d-diffikultajiet u nipprova nkun ħabib tiegħu, nipprova bħall rusa tal-anja tal-anjiet infittxu, niġru warajh, nipprova nisma' l-kelma tiegħu, imma tiġu żminijiet meta jien norqod, meta nintelaq. U meta din il-fjamma tal-fidi tibda nieżla, sakemm forsi xi darba tintefa' kif ġrala l-fjamma ta' ħafna minn ħutna. Imma xi żomma tixel lil din il-fjamma tal-fidi? Fejn hu ż-żejt? X'inhu dan iż-żejt illi aħna rridu nistorjaw fl-esperjenza tal-ħajja tagħna b'tali mod li din il-fjamma tal-fidi nħalluha tixel. Inħalluha ħajja fil-ħajja tagħna kif ħallija San Koronat. Ma ninsewx li aħna llum maħniex niċċelebraw il-kuruna tal-glorja tal-martirju ta' dan il-qaddis, mhux dik qegħdin niċċelebraw. Dik tiġi fl-aħħar, il-kuruna, koronat, tiġi fl-aħħar. Imma dik tfisser ħafna mħabba mimlija tbatija. Dik tfisser ħafna qotja. Dik tfisser identifikazzjoni, rabta, għaqda tal-persuna ta' San Koronat mal-persuna ta' Ġesu fl-imħabba tiegħu lejn l-oħrajn. U minn fejn ġiba din l-enerġija? Tgħidu li għax kellu l-karattru? Le, mhux il-karattru. Tgħidu li għax trabba f'familja? Le, mhux għax trabba f'familja. Iż-żejt fil-kwies mhux għax trabbajt f'familja. Iż-żejt fil-kwies mhux il-karattru. Mela x'inhu dan iż-żejt fil-kwies illi għażilna mill-boloħ, li għamilna għaqlejn u li aħna għandna bżonn nikolna u jkollna ħafna fil-ħajja tagħna. Tafu x'inhu dan iż-żejt? L-Iskrittura tgħidilna b'mod ċar, iż-żejt illi jqajjem fina din il-fjamma, iż-żejt li ħaġġeġ fina dan in-nar tal-fidi hija l-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla li aħna nisimgħu. Jekk aħna jkollna żmien, jekk niddedikaw ħin fil-ħajja tagħna biex nisimgħu din il-kelma, allura ibqgħu ċerti li l-fjamma tal-fidi tagħna tibqa' qawwija, tibqa' tixel. Jekk ma nisimgħux din il-kelma, jekk ma nisimgħux il-kelma tal-Alla, il-fjamma tal-fidi tinżel, tibda tbati u x'hekk ngħidu, fjamma li qed tbati u saħansitra tasal biex tmut, tibda tnemnem u tmut. Tgħidu li għalfejn kif taf? Sempliċi, nistgħu nieħdu eżempju tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ir-relazzjoni bejn mara u raġel, fl-esperjenza sempliċi tal-ħajja tagħna ta' kuljum, kif tista' tissaħħaħ, kif tista' tintrabat, kif tista' ssir aħjar, jekk mhux b'mod wieħed, billi jiddialogaw flimkien, billi jikkomunikaw flimkien, billi jitkellmu flimkien, ikollhom ħin għal xulxejn. Jiena nisma' ħafna li jiġu quddiemi għax ikollhom il-problemi, d-diffikultajiet. U l-ewwel ħaġa li jgħidulek, isma' Fader, aħna ma nikkomunikawx ma' xulxin aħna ma nitkellmux flimkien aħna kulħadd tar-rasu. Bil-fors il-fjamma tal-imħabba tinżel u tonqos u tmut. Hekk ukoll jiġrila l-fjamma tal-fidi tagħna jekk aħna ma nsaħħuhiex biż-żejt tas-smieħ tal-kelma tal-Alla. Jekk jien ma nismax lil Alla jkellimni permezz tal-Iskrittura, jekk jien ma nkellmux lura permezz tat-talb, il-komunikazzjoni tiegħi ma' Alla u tiegħu miegħi
tispiċċa. U tispiċċa relazzjoni u tinżel il-fjamma mhux biss tal-imħabba ma anke tal-fidi. Imma f'nofs dan il-lejl, f'nofs id-dalma li ngħixu fiha, anki f'nofs din id-dalma li qed ngħixu fiha fl-esperjenza li għaddej minnha bħalissa. F'nofs tal-lejl jiġi l-arus. Jiġi l-arus. Kemm sabiħa din ix-xena li aħna mbagħad nirrepetu spiss fil-ħajja. Pereżempju l-esperjenza tal-festa tal-milied fin-nofs tal-lejl. Min fejn ġibniha din li f'nofs il-lejl jitwiled Ġesu? M'hemm imkien miktub fl-Iskrittura li f'nofs il-lejl. Ġibniha mill-Antik Testament l-ewwel qari tal-Lum, kapitlu 8 tal-Ktib tal-Erb. Il-kelma ta' Alla fil-ħemda fin-nofs tal-lejl tinżel fuq il-poplu ta' Iżrael li kien eżiljat fl-Eġittu biex teħilsu, biex tagħtih il-ħelsien is-salvazzjoni. F'nofs tal-lejl jiġi l-arus, f'nofs id-dalma li għaddej minnha bħalissa, f'nofs il-verġinità dal-laġġ. Il-verġinità hija sinjal tal-aġġ li l-bniedem għandu għal xi ħaġa, għandha jgħidu għal Alla. F'nofs din id-dalma, f'nofs dan il-vojt, tinżel din il-kelma u tinżel għasel kif jgħid il-profeta Eżekjel. Tomta f'ħalqi għasel u niżlet fija imbattelet rusa jgħidilna l-profeta Eżekjel għaliex għax il-kelma meta tinżel ġo fina tippurifikana, tnaddafna. Il-kelma meta tinżel ġo fina tagħmel iktar bnedmejn, iktar bnedmejn b'saqajna mal-art, iktar nies realistiċi, nies ta' veru, nies veri. Ejjew nitolbu lil mulej dalgħodu fil-festa ta' dan il-qaddejs San Koronat li kien xut martri, xut ta' xiex, xut tal-imħabba kbira li kellu lejn Ġesu. Ibqgħu ċerti li din l-imħabba li kellu lejn Ġesu ma ġiġ ma waqgħetx mis-sema, ma kienx speċjali San Koronatu. Ħadem għalija, mela l-kwies biż-żejt għalija, mela l-kwies ta' smieħ tal-kelma tal-Alla, tal-parteċipazzjoni għall-Ewkaristija, mela smieħ tal-parteċipazzjoni għall-formazzjoni nisranija biex seta' wasal biex ikun xut veru tal-persuna ta' Ġesu. Jalla din tkun is-sara tagħna, isru mela, għax la tafu l-jum u lanqas is-sija. Mhux il-jum u s-sija ta' meta jiġi bin il-bniedem fl-aħħar biex niltaqgħu miegħu mal-mewt. Mhux dik għandha tbażżana. Mhux dik għandha poġġina fit-tensjoni, imma il-mumenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum li jiġi issa l-lum il-mulej, għada, pitada, u fejn, fuq ix-xogħol, fid-dar, jiġi kuljum il-mulej. Imma jekk ma jkollix id-dawl tal-fidi biex narah, jekk ma jkollix id-dawl tal-kelma ta' Alla, iż-żejt tal-kelma biex narah, biex nilmħu, biex ninterpretah, biex naqra l-ġrajiet ta' ħajti fid-dawl ta' Alla, allura se jaħrab li l-mulej, ma narax. U nibqa' bil-bib magħluq, nibqa' barra. Ma nkunx ma ta' ġewwa, nibqa' ma ta' barra. F'kull parroċċa hemm diversi realtajiet ta' formazzjoni, ta' tagħlim, ta' smih tal-kelma. Ejjew ma nħalluhomx jaqgħu, ma nħalluhomx jgħaddu. Nispiċċa bdejn fil-ktieb tal-Samwel, l-ewwel ktieb ta' Samwel. Interessanti għax l-awtur jgħid u l-kelma tal-Alla kienet rari dakinhar meta jismagħha Samwel. Kienet rari dakinhar. Ma beqgħex tinsema din il-kelma. Għaliex ma beqgħex tinsema din il-kelma? Għax naqsu n-nies disponibbli li jilqgħuha. Naqsu n-nies disponibbli li jilqgħuha. Hekk jalla. Ma jingħax għalina wkoll dan id-diskors tal-awtur tal-ktieb tal-ewwel ktieb ta' Samwel u l-kelma tal-Alla kienet rari dakinhar. Jalla nimlew iż-żjud tagħna bil-kwies permezz ta' smih tal-kelma illi jiżżomm din il-kelma, il-fidi tagħna ħajja. San Pawl, il-fidi mismieħ, il-fidi tiġi mismieħ tal-kelma. San Pietru, l-apostoli ħortakom. Iftħu qalbkom, jgħid San Pietru fit-tieni ittra tiegħu, iftħu qalbkom beraħ għall-kelma li hija fanal, li hija musbieħ għal riġlejkom kemm sabiħa, sakemm tiddi f'qalbkom, titla f'qalbkom il-kewba ta' filgħodu li huwa Ġesu. Jalla nobduh lil San Pietru, jalla nobduh lil San Pawl. Il-kelma tkun l-għożża ta' qalbna, iż-żejt illi jivvampa din il-fjamma tal-fidi,
il-fjamma tal-imħabba tagħna lejn il-persuna ta' Ġesu.